kull koppja, kull familja tiffaċċja sfidi fil-ħajja tagħha, hija ħaġa normali. Id-differenza hija il-mod kif dawn l-sfidi jiġu ttekiljati mill-koppji nnifisom. Il-koppji u l-familji li jibqgħu flimkien u jibqgħu kif ngħidu bil-Malti aqoċċa flimkien u jaħdmu jiġu ħaġa waħda, ikunu iktar juru r-reżiljenza u kapaċità biex jaffaċċaw id-diffikultajiet li jiġu quddiemhom.